L-ambjent huwa essenzjali għas-saħħa fiżika u mentali tan-nies, il-ħarsien tal-ambjent mhux kapriċċ imma d-dover. Star dan il-President ta' Malta George Vella waqt li attenda għaċ-ċerimonja tal-għoti tal-Green Flag Award li matula 43 skola ingħataw rikonoxximent tal-introduċew prattiċi sostenibbli fl-iskejjel tagħhom. Il-kulleġġ ta' St. Martin u St. Thomas More kif ukoll l-iskola primarja ta' Marsa Xlok ingħataw dan il-premju prestiġjuż għall-ewwel darba. Dan fil-waqt li l-iskola ta' St. Joseph Blata l-Bajda u l-iskola ta' St. Joseph Materboni Konsilli ta' Raħal Ġdid irċivew dan il-premju għad-9 sena konsekuttiva. Il-President fisser kif il-premju Green Flag huwa ċertifikat prestiġjuż li jixed l-isforz tal-iskejjel biex irawmu stil ta' ħajja sostenibbli fost l-istudenti. Huwa aċċenna għalkemm dan huwa premju magħruf globalment mibni fuq livelli ta' kwalità internazzjonali. Għal dan ifisser l-istudenti qed jagħmlu parti minn programm prestiġjuż u b'saħħtu li jinvolvi mal-20 miljun student minn madwar 59,000 skola imqasma ma' 74 pajjiż differenti. Il-President ħeġġeġ l-istudenti biex ikomplu jkunu ambaxxaturi żgħar favur il-ħarsien tal-ambjent u ferraħ lil dawk l-istudenti kollha li bl-isforz u ħidma kollettiva eżemplari l-iskola tagħhom issa akkwistat il-premju Green Flag u ringrazzjahom ukoll li bl-impenn tagħhom mhux se tibbenefika biss l-iskola tagħhom imma wkoll il-pajjiż b'mod sħiħ.